xi qabel ħalli Merħba sinjuri, dan huwa shooter tas-sib fil-għaxija fejn aħna nġibu xi ħadd u neħtlu fid-dettall. Mana għandna l-Rajm Muljet mid-dipartiment, ma nafx jekk tgħidux dipartiment, mis-section tal-Cyber Unit. U miegħek se nitkellmu dwar xi ħaġa li tinkwieta ħafna nies. Tlaqna? Number one, kif tkun ġurnata tipika tad-dipartiment tagħkom, tas-sezzjoni tagħkom, ir-rapporti taħdmu fuqhom u kif tagħmlu insomma? Mela bażikament fil-għodu aħna nitlu naraw xi email sanna li rċevejna jistgħu jkunu kemm ġejjin minn naħa tal-pulizija u nkella ġejjin inquiries mill-pubbliku u nirrisponduhom kif ukoll aħna nibdew naraw ir-rapporti li ddaħlu mill-lejl ta' qabel. Minn hemmhekk nivalwaw ir-rapporti aħna u nibdew kuljum ikun hemm. Dak huwa proċess ta' kuljum, jiġifieri dak ir-rapport li ħajsir il-lejl aħna ħanaraw ħada fil-għodu tal-assa jkunu notifikawna bih u mbagħad nibdew il-proċess minn hemmhekk. Bħala membri tas-Cyber Unit, tkunu mħarġin b'mod tekniku? Aħna kollha mħarġin b'mod tekniku ġifieri jekk minn barra mill-pulizija, apparti minn hekk meta inti tkun fl-iskwadra tagħna, ikun hemm stħarriġ li jkun kontinwat dejjem minn sezzjonijiet ta' law enforcement agencies oħra fejn aħna nibdew nistħarġu fuq trends ġodda li hemm u fuq crimes oħra li hemm. Ħafna mill-problemi jibdew mid-dating apps. Kif tkun taf li l-intenzjoni ta' xi ħadd mhumiex tajbin? Mela, wieħed għandu joqgħod attent dejjem meta jkun qed jikkomunika ma' persuna fuq pjattaforma ta' dating apps. Waħda mill-affarijiet huma tara kemm ir-ritratt għandu, x'biografija għandu, jekk forsi jekk jeżistix, jekk għandu social media account tara dak is-social media account hux vera jeżisti, tara l-activity tiegħu. Apparti minn hekk il-behavior tiegħu meta huwa qed ikellmek. Jekk ikellmek normali, m'hemm xejn ħażin, jekk qed tara xi behavior jew biex inti tgħaddilu xi pagamenti jew nkella fejn hemm psychological harm, hemmhekk wieħed għandu jwaqqaf il-komunikazzjoni kollha. Limu l-iktar żball komuni li għamlu n-nies online? L-iktar żball komuni li jafdaw dik l-informazzjoni li qed jaraw qudiemhom. Fosthom pereżempju meta jiġi xiri online, SMSs li qed nirċievu ħafna, jaqbdu jafsu fuq il-links u jibdew jipproċessaw id-dettalji tagħhom fosthom bankarji jew nkella passwords li jista' jkollhom. Dejjem tittaħseb naqra qabel u xek. Kienu jgħidu jieqaf u waħseb. Ekku. Għaliex importanti li jkollna password il. Mela, tajjeb li konna password il, ibda biex inti il-passwords fuq il-pjattaforma li qed tużhom dejjem jipprova jkun hemm breaches. Jekk inti ħajkollok breach dik il-password tiegħek ittieħdilek. Jekk hija ħafifa smek ukoll jomok wieħed huwa iktar faċli li ħaqtalek il-password. Allura tajjeb li l-password tkun komplessa u tinbidel ukoll. Kull kemm għandha tinbidel il-password skontkom? Ideally minimum tkun darba kull 6 xhur, wieħed jibdel il-passwords kollha tiegħu jagħmilhom naqra komplessi, kif ukoll mhux password waħda għal kull account. Password waħda differenti għal kull account. Għax jekk jieħodlek password waħda jkun ħallek kollox. Bħala nazzjon, preparati għal xi attakk li jista' jiġri fuqna cyber attack. Mela, bħal kull ħaġa li hija ta' livell nazzjonali, ikun hemm tim bħal task force biex tifhmuni fejn dawn ikunu għaddejjin mistħarriġ l-ħin kollu u jkunu preparati kif janqala dak l-attakk jidħol dak it-tim u Għandna l-SWAT team biex. Eżatt, l-SWAT team diġitali. Malli xi ħadd jinduna l-ingidem, ġifieri qed nerġgħu mmorru fuq in-nies hawn, x'għandu jagħmel? Mela, jekk wieħed li nduna l-ingidem, importanti li jżomm dik l-informazzjoni kollha. Il-komunikazzjonijiet kollha li kellu ma' dak il-persuna li gidmu fl-aħħar mill-aħħar u kif ukoll xi URL links forsi fejn għamel ix-xiri online jew ma' min ikkomunika. Dik l-informazzjoni jaqbadha kollha, issa jew jirrekorri lejn l-eqreb passa tiegħu biex jagħmel rapport jew inkella llum il-ġurnata għandna sistema ta' remote reporting jagħmel request biex isillu rapport u jsillu rapport online. Kif tinduna illi email mhux ta' vera, speċjalment minn daw tal-banek, posta daw l-entitajiet hekk? Mela, wieħed ibda biex jekk ġej minn banek u anke minn posta, jekk inti qed tirċievi URL links ġo din l-email biex inti taċċessa jew il-kont tiegħek l-online banking jew inkella l-posta ġajja red flag li daw ma jikkomunikawx b'dal mod. It-tieni ħaġa tara li l-email address lanqas jaqbel ma dak li qed jgħid minn fejn qed jibgħat l-email jekk huwa bank jew posta. It-tielet ħaġa hija l-FF ħaġa ċempel u verifika dik l-informazzjoni. Tal-aħħar. L-aħħar waħda huwa safe li wieħed jissejvja l-karzi jew xi ħaġa tipo bħal Google eżempju. Huwa safe sa ċertu punt, għax kif tkellimna wieħed jista' joħodlok aċċess tal-accounts tiegħek. Tista' żżomm cards
li ma jkollokx il-paga tiegħek dieħla ġo dak il-kont. Tagħmel kard oħra, tagħmel account ieħor fejn inti tellok ammont ta' flus sa xiri online, ħalli jekk ikun ġara xi ħaġa lanqas ma inti ma tkun sofrejt dan ikbar, imma dan niżal. Proset, U għatjam ħalli bisilek ukoll. Għax vera ħaqek ħanajdlek, għandek il-medalja uffiċjali ta' Shooter. Grazzi u attenti online għax issa tafu ħafna mill-informazzjoni d-darba neċessarja. Għal-għada, nżelmulkom.